It-trakk. Meta nidħol il-belt ma' ommi, infittex dawk il-ħwienet kbar li wara l-ħġieġa nadifa tagħhom fuq l-ixkafef ħdej xulxin ikun hemm ħafna karozzi, trakkijiet u ferroviji. Inħobb noqgħod nara r-roti, roti żgħar jew kbar, suwed, bit-tajers ileqqu tal-lastiku, qishom ħerġin mill-fabbrika. Ir-roti tal-karozzi jduru wkoll, ishom ta' veru. Il-krejn bir-roti l-kbar itella u jniżżel il-ħabel. Ġo l-kaxxa tal-krejn hemm raġel iħares il fuq. L-iżjed li nħobb huma trakkijiet. Hemm trakkijiet li fuq wara jkollhom kaxxa biex meta titla' jinżlu minnha kaxxi tal-plastik qishom il-ġebel biex jibnu d-djar. Fuq xkaffa oħra hemm trakkijiet tas-suldati bil-kulur aħdar u kannella. Dawn it-trakkijiet ukoll għandhom tajers kbar. Fuq it-trakk tas-suldati hemm il-kanuni u ġewwa hemm suldati ħares mill-ħġieġa ħalli jara jsuq sewwa it-trakk tiegħu. Suldati oħra qegħdin bil-qiegħda ħdejn xulxin fuq wara, libsin bl-uniformi, bil-beritta f'rashom u bl-ixkubetta f'idejhom. It-trakk tal-ħaddiema mhux bħal karozza żgħira li nitilgħu fuqha biex noħorġu dawra jew biex immorru nixtru. In-nies li hemm fuq it-trakk sejrin jew ġejjin mix-xogħol. Min jaf kemm jifirħu tfal ta' dak li jsuq it-trakk meta jisimgħu il-ħoss tat-trakk tal-papa tagħhom li ġej lura mix-xogħol. Ġesu lil dawn il-ħaddiema wassalhom mingħajr ma jweġġgħu. It-trakk tal-ġebel tħallih x'inqaleb meta jkun qed iniżżel il-ġebel. L-om ma torqodx qabel ma r-raġel tagħha il-papa tat-tfal jiġu lura, imma t-tfal le, dak il-ħin jekk ikun dalam ikun ilhom li raqdu.